L-interċessjoni. Aħna li niċċelebraw l-Ewkaristija ma ninalqux fina nfusna. Aħna miftuħin għal bżonnijiet tal-Knisja u tad-dinja. Għalhekk fit-talba Ewkaristika fil-qalba tal-Quddiesa nitolbu għal ħutna l-insara li jħadnu l-istess fidi tagħna. Niftakru wkoll fil-mexxejja tagħna, il-Papa, l-Isqfijiet u dawk kollha li jaqdu xi ministeru fil-Knisja. Nitolbu għalina nfusna li qed nieħdu sehem fil-Quddiesa. F'talbiet Ewkaristiċi oħra nitolbu għalina lkoll biex nimpenjaw ruħna fil-qadi tal-Evanġelju. Nitolbu wkoll għal dawk li qed ifittxu l-mulej b'qalb safja u għalina biex inkunu ta' faraġ għall-imtaqlin u l-imġarbin. Fit-talba Ewkaristika tat-tfal nitolbu għal dawk li nħobbu u għal dawk li ma tantx nuruhom imħabba. Nitolbu wkoll għal ħutna l-insara mejtin, dawk li mietu mingħajr ma għarfu il-fidi vera u għal mejtin kollha biex jiksbu lena tas-sema. It-talb tal-interċessjoni jagħlaq billi mill-ġdid nitolbu għalina lkoll li qegħdin madwar l-artal biex fil-waqt li nibqgħu nagħmlu t-tajjeb sal-aħħar naslu fil-ferħ ta' dejjem.